ġewwa Ruma, il-Papa inawgura dak li jissejjaħ sinodu. Ġifieri jinġabru hemm madwar 270 isqfijiet mid-dinja kollha biex għal 3 ġimgħat jirriflettu fuq il-preżenza taż-żgħażagħ fil-Knisja. Hemm ukoll xi lajċej u hemm ukoll grupp żgħir ta' żgħażagħ illi ħajjieħdu sehem fis-sinodu. Is-suġġett huwa dwar kif ħanaddulkom il-fidej sewwa biex ngħinukom tiskopru is-sejħa tagħkom. In-nisrani għandu sejħa u missjoni. Issa biex aħna nikkomunikaw magħkom irridu nsibu il-lingwaġġ, irridu nsibu il-mod kif u x'hekk. Ħalli bejnietna tinħoloq komunikazzjoni li titrasmetti il-fidej. Però dan mhux bix-xogħol tagħna il-qassisejn jew tal-ġenituri imma anke tagħkom. U dan l-appell tiegħi barra li inħeġġiġkom biex issegwu x'ikun għaddej f'dawn it-3 ġimgħat hekk anke permezz tal-medja. Nitlobkom ħalli anke intom tkunu preżenti fil-Knisja. Ngħid lilkom u l-adolescenti u ż-żgħażagħ tad-djoċesi tagħna. Kunu preżenti ħalli tgħinuna lilna il-Papa jgħid noħolmu. Intom għandkom fil-żożija tagħkom, fil-fjur ta' ħajjitkom għandkom viżjoni ferm iktar wiesa minn tagħna, għenuna noħolmu kif nistgħu nippreżentaw lil Ġesu Kristu aħjar lid-dinja tal-lum. Ħalli mbagħad kull wieħed waħda minna insibu il-missjoni li Alla l-imbierek irid minn kull wieħed waħda minna għall-aħjar tal-umanità. Father Mark? Jien naħseb illi din l-aħbar tas-sinodu għalina kienet aħbar doppja sabiħa għal żewġ raġunijiet. L-ewwel nett għalina li naħdmu maż-żgħażagħ kienet sabiħa ħafna għal fatt li l-Knisja qisu qed tiddeċiedi li tpoġġi liż-żgħażagħ fil-qalba tal-pastorali dak li nagħmlu. U t-tieni ħaġa kienet aħbar sabiħa għal raġuni li l-Knisja qed timbuttana biex liż-żgħażagħ u l-adolescenti tagħna mhux biss nagħmluhom attivitajiet sbieħ, momenti sbieħ, imma nieħdu ħsiebhom u ngħinuhom ħalli jsibu l-vokazzjoni tagħhom, is-sejħa tagħhom. Għalhekk dan li qed nagħmlu aħna bħala edukaturi, animaturi taż-żgħażagħ ma jkunx biss bħala animazzjoni qegħdin nagħmlu xi ħaġa, imma qed nagħmlu xi ħaġa sabiħa għaliex qed ngħinukom issiru tafu x'jixtieq minnkom il-Mulej.